Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qiegħed l-ewwel ġebla ta' skola medja oħra f'pajjiżna, din id-darba f'Ħallkirkop. B'investiment ta' 8 miljun euro, l-iskola medja ta' Ħallkirkop se tilqa' 480 student u se tkun lesta fl-2016. Se tinbena b'forma ta' littra L b'kobor ta' 3600 metru kwadru fuq medda art ta' 14,000 metru kwadru. Daqs ideali biex kull student jingħatalu attenzjoni individwali. Filwaqt li se toffri l-faċilitajiet meħtieġa l-iskola medja se tinbena bis-swit il-kulleġġ San Benedittu. Ħaġa li kif spjega ċ-Chairman tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda Samuel Formosa se tgħin biex l-istudenti jisfruttaw kull riżorsa fl-esperjenza akkademika tagħhom. Li din qed forma parti minn kumpless, ħanieħdu vantaġġ minn nużaw ċertu faċilitajiet mill-iskejjel tal-viċinanzi. Istess ħajkollha klassijiet, laboratorji, multipurpose room, kmamar tal-arti riberija u faċilitajiet oħrajn. Issa, auditorium, sit-and track u football grounds jista' jintużaw mill-kumpless li hemm fil-viċinanzi. Min barra l-faċilitajiet l-istudenti se jgawdu minn element storiku. Fil-fatt waqt li kienu qed isiru l-preparamenti tal-binja instabu oqbra li jeħduna lura żmien puniku Ruman, oqbra li qed tingħatalhom attenzjoni mid-Dipartiment tas-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali. Minħabba dan il-fattur id-disinn oriġinali kellu jinbidel xi ftit biex issa s-sejbiet se jkunu inklużi fil-binja. Numru ta' oqbra minnhom ġew inkorporati fid-disinn, ġifieri ġew ħajġu inklużi fil-ħoll u fil-liberija biex ikunu attrazzjoni għall-iskola stess. Ovvjament ħajoffri parti mill-kultura u edukazzjoni tal-iskola. Daw ukoll se jkunu il-biċċi l-oħrajn jkunu aċċessibbli u tisir xogħol fuqhom iktar tard mis-sovrintendenza. B'reazzjoni għas-sejba l-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li l-iskola f'Ħallkirkop se toffri opportunità biex il-passat, il-preżent u l-futur jgħixu flimkien. Saħaq kif il-bini tal-iskola f'Ħallkirkop tikkumplimenta l-pjan tal-Gvern fil-qasam edukattiv. L-iskop tagħna hu kif se nagħmlu biex kemm permezz tal-bini u iktar permezz ta' x'jiġri f'dak il-bini nilħqu l-itfal tagħna ħalli t-tfal tagħna jirnexxu kemm bħala jibdew jissawru kemm bħala ċittadini u bħala nies li jkollhom il-ħiliet meħtieġa biex jgħixu ħajja kemm jista' jkun sodisfaċenti meta jikbru.